Dinja l-pondata numru 595 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-pondata tal-lum se nisimgħu minn Marilyn Aquilina, Meadow Strings, Digby flimkien ma' kapitlu 13 u Seqer Malti. Ma nibdew bdejn minn Filip Vella. Jekk ikolli mur il-ġenna, nispera li m'għandhomx fil-kju nistenna u Petru jfittex jiftaħ il-bibien. Għalija żgur li tkun terħab la temma li nkun wasalt sa' hawn. Jekk ikolli mur il-ġenna, nispera nibqa' nara lil-United u ikel nibqa' nsib plaġin il-forn li mħadda li żgur ma norqodx minnajra la nkun wasalt sa' hawn. Jekk ikolli mur il-ġenna, bil-fors li nkun għamilt xi ħaġa tajba, ma nafx ikun x'jistħoq li dan rikal, li nkun imħallat ma' nies oħra twajba u nkun wasalt sa' hawn. U jekk ikolli mmur l-infern, ma nara l-ħadd li minħobb u nirrispetta, niftakar f'dawk li f'ħajti min jaf kemm weġġajt, rimors li nkun kissirt ħajja perfetta u spiċċajt waħdi hawn. U jekk immur l-infern, sinjal li ma kontx naf x'inhi l-imħabba, bil-fors li kont superfu egoist, min jaf kemm nistradejt tal-kemm il-darba u spiċċajt waħdi hawn. Nisma l-anġli ikantaw. Nispera fl-aħħar nisma l-anġli ikantaw. Għajna l-poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant numru 595 illum. F'din is-sensiela sibu d-dettalji bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com fejn sibu wkoll il-poddati l-oħra kollha li għandna f'din is-sensiela. Nuftaħnija b'silta ġdida mingħand Filip Vella li jisimha Ġenna u Inferno. Din maħuda mill-album tiegħu 60 Plus illi għadu kemm ħareġ propju issa fit-tmiem din il-ġimgħa qegħdin hawnhekk meta qed toħroġ għall-ewwel darba it-tieni tmiem il-ġimgħa ta' Settembru ta' l-2020 u propju waqt l-għanja tal-poplu tnidiet. U kien għalhekk illi ħassejt li jkun xieraq ukoll allura illi nsammakom il-silta jew il-kanzunetta biex ikunu aktar preċiżi illi rebħet l-għanja tal-poplu ta' l-2020. Fil-fema tiegħi u qed ngħid hekk għax anke kont fil-ġurija hija silta u kanzunetta stupenda u kien tassew jixirqilha li terbaħ. Din hija Marilyn Aquilina u You Know It. Ma nafx kif ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk, nlisten dak li nħoss.
mis-soltu nistħi anzi inkomda f'ġismi għall-inqas sibt li kont ninsabu f'nofs it-taħwit u l-ġen m'għandix ħin x'nitlef donna d-dinja se tintemm xemm ħażin jekk insaqsik niltaqgħu x'imkien għall-kwiet il-bogħod mill-konfużjoni u l-inkwiet xemm ħażin immorru mixja fil-kampanja ingawdu ftit li fadal mingħajr xi konstruzzjoni jew konkrit għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar imma dik l-imħabba logħba man-nar ma rridx impoġġik f'periklu jekk nersaq viċin mela ngħidli x'hemm ħażin li nkunu biss jien u int m'għandix ċans miegħek xorta waħda jimburdani minnek xorta naħseb fik u għajna f'nofs it-taħwit u l-ġen m'għandix iktar x'nitlef għax id-dinja se tintemm xemm ħażin jekk insaqsik niltaqgħu x'imkien bl-arbit għax li naħsbu wisqat m'għamel ġid xemm ħażin niġbdu ritratt ta' kull bibi kull ullit forsi dik tkun iċ-ċavetta li bija tiftaħ qalbek miegħi għax tkun trid għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar imma dik l-imħabba logħba man-nar mhux se npoġġik f'periklu jekk nersaq viċin mela ngħidli x'hemm ħażin li nkunu biss jien u int kif nista' ngħidlek kif nista' nħares f'għajnejk meta naf li ma trid xejn Jien u int hemmhekk mela mingħand Marilyn Aquilina li rebħet l-Anja tal-Poplu ta' l-2020. Il-podata tal-lum hija mimlija b'kanzunetti u diski u recordings oħra bil-Malti. U mhux pallura sa nibqgħu biss fl-Anja tal-Poplu, manka sa nitwarbu mill-Anja tal-Poplu naturalment u dik it-tip ta' mużika, imma mhux daqstant u sa taraw għax l-Anja tal-Poplu fil-verità jinkorpora fih stili varji ta' mużika. Du ġdid li għadu kemm tfaċċa jismu Meadow Strings. Is-silta tagħhom hija Bex Bex. Filodu mażerni malli nistembaħ nittawal fil-ġnien xemx u xita xorta sbieħ nirringrazzjak ta' dan iż-żmien kreaturi tal-ħolqien nibqa' ċassat kien jgħixu flimkien nida ta' amallej ma' xemx tirrifletti fuq pjanti u fjur il-bufula ċaqċaq xitnejn jisbaħ fil-ħodu jitfarfalla sfuq il-kelb ta' kaċċa trid
sir minajr waqfin mi fjura l-oħra jiddakkar l-issi nemel jimmarċa jaħdem kull ħin iġor fuq daru dak li jisib min fera l-fera zokka zok il-piet ir-ros sidru għatmar pepri bex, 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 bex il-xemx kull fil-ħodu lejali u fil-ħin tisreċ għalina kull ħolqin xemx imħabba manżuli xemx il-kreaturi bosta jiblu għal-kem fil-waqt opran jibqaw jimirbu biex ikomplu l-proċess id-dinja fija tant inkwiet iżda dan ġnien is-salta fis-slim apprezzaw dan il-ħolqien u nitalmu ngħixu flimkien ma dan il-ħolqien ngħixu flimkien tisreċ għalina huwa kull ħolqien biex ngħixu fi-slim kull filgħodu mażżerni xemx għall-ħolqien ridna ngħixu bis-slim Biex hemmek mela minant il-Meadow Strings. U dik il-website li nsemmikom regolarment f'din is-sensiela ta' poddati, ġifieri ToniSant.com, hemm mod mill-aktar faċli wkoll kif tagħmlu kuntatt miegħi u biex dejjem nisma' minantkom semmija u segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati, isibuni wkoll permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram u l-YouTube ukoll. Il-YouTube tistgħu tagħmlu subscribe hemmhekk biex meta toħroġ poddata ġdida anke taslilkom mill-ewwel u tkunu tafu mill-ewwel li ħarġet edizzjoni oħra ta' Mużika Mod Ieħor. Subscribe mela permezz tal-YouTube. Imma il-mod preferit tiegħi għal kuntatt jibqa' dejjem permezz ta' ToniSant.com. Ħanaqilbu allura issa għall-istil preferit tiegħi għall-mużika bil-Malti, il-hip hop bil-Malti. Digbi din id-darba f'kollaborazzjoni ma' kapitlu 13. Din jisimha l-imħabba. L-inġustizja ħeġġarek tir-Italja u fl-istess ħin nessik hemm laqda importanti fil-ħajja ma niġġudikax fuq kulur ta' ġilda, niġġudika fuq l-emil u l-azzjoni li ġib il-firda. Ninvitakom tomodu sewa dan il-kliem għax fuq il-mejda mija jippoġġi biss minn iġib islim. Ħaddejt minn kull tip ta' uġieħ u l-proxmu dejjem bqajt nġiblu eżempju billi qalbi ntieħ. Kelli nitlef moħħi bis-sibt ir-raġuni bil-flus tagħmel triq fil-baħar iżda ma tixtrix il-valuri. M'għandi l-ebda problema ma nixġiel ta' skura anqas meta qattul il-kuġinu l-Amerika murieħ dura għax il-problema kien il-vizju ta' drogi mhux ir-razza iżda l-istil ta' ħajja li triq tesponi. L-imħabba hija l-aqwa soluzzjoni fejn l-għaqda u l-paċi jsiru l-isbaħ passjoni. Bid-dinja darba tnejn il-fuq minn sena nħares fil-mera nsaqsija għalfejn. Tajtek qalbi mhux fimtek biss u li kieku tajt daqqa lura lilek tfimt. Almenu ġlied fi triq sewa xi ħaġa bqaj dejjem kompost ħallejtek f'demmek f'data. Jekk mara terfa' ida l-liġi ma tħallix nissa mela mhux in-nisa biss jgħaddu mill-inġustizzja. Nitkellem milli ngħaddi il-vera riflessjoni mhux bħal artisti li jridu jintoxbu mal-popolazzjoni. Nirrifjuta appoġġi mill-midja lokali malli nilmaħ li dak li jagħmlu aġenda personali. L-ipokresija dejjem il-fistilla ras is-serb u l-ferita nfejjaqa mhux nitfala l-melħ. L-imħabba hija l-aqwa soluzzjoni fejn l-għaqda u l-paċi jsiru l-isbaħ passjoni.
rossok maqbuda fin-nofs ġewwa battalja ġa moħħok għadek ma tafx il-min tħobb il-verità li ma kellekx trobbija misbieħ għax dak kollu li rajt quddiemek illum trid tgħix bih baqgħet fil-biża minn missiera x'kien isawwat il-ma tibża minn kull arus li kellha u ħadd ma seta' jifhimha pruvat tagħmel minn kollox biex toħroġ minn dan isqaq titkisser ir-reazzjoni biex issir parti u taf li l-moħħ jirreġistra skont kif kien ġie programmat titkisser din il-katina u toħroġ dritt tal-verità aħna kontra l-abbuż kontra r-razziżmu u swat kompux tippritkaw il-mibeda xedin tħassru it-tfal L-imħabba minn Digby u l-kapitlu 13 hemmhekk u kanzunet toħra li jisimha l-imħabba għaliex le qatt ma jista' jkollok iżejjed imħabba immenjen. U qabelna u fakarkom ukoll fir-rabta li għandna mal M3P il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt minant il-Multimedia Memory Preservation. L-lum sanajt dwar il-materjal li qed niġbru hemmhekk li għandu x'jaqsam mal-kwarantina. U fil-fatt din torbot ukoll mal-aħħar silta, diversi kanzunetti illi ħarġu jew bis-suġġett tal-kwarantina jew kellha rekordjati b'mod differenti jew ħareġ video b'mod partikolari minħabba sitwazzjoni attwali minħabba il-coronavirus. Imma naħseb li din misniħili l-inkludejta hija minant xi ħadd li jsejjaħ lil nifsu seqer Malti jipproduċi regolarment anka sensiliet ta' animazzjonijiet permezz tal-YouTube u hemm anka xi kant b'karattru illi jismu George Borge. Kantant illi skont seqer Malti huwa dak illi se jagħtina din id-disk oriġinali minn kantant skadut. Din jisimha fi kwarantina. Spiċċajt fi kwarantina. Dejt nerġa' norqod sija jew nikollu madwar. Ili 3 ijiem, 5 sigħat u 22 minuta magħluq ġewwa. Ara dak il-pjanu kif kont insejdu. Tgħid, nħarbex waħda, m'għandix nagħmel. Għalik li tinsab magħluq ġewwa. Bejn dawk l-erbajtan. Għalik l-għadek fis-sadda. Jew mitlub fuq is-sufan. Għalik li settik rasek għax ma tista' tagħmel xejn. Għalik li qed tistenna il-konferenza ta' xarmejn. Kun pożittiv, attiv u minn hemm u ġaqlaq ftit u tazzambejt. Jekk trid ħalli ħabbat kemm irid. Għalik fi kwarantina li qed tibla t-tieni kejk. Il-ġurnata qed qattaħħa tikol u taħsel idejk. Għalik li l-friġ battalta u t-toilet paper għadwem. Għalik li tlift ix-xogħol unemployed ma taf sakemm. Kun paċenzjuż, tkun xanzjuż għax is-saħħa aħjar mill-flus tbissem ftit. Jekk trid ħallih ħabbat kemm irid. Fi kwarantina għalik li jint anzjana li tajt semmek tul snin imħasba u inkwetata minħabba l-COVID-19. Għalik il-vulnerabli, il-batut u il-marit. Nittama b'qalbi kollha li kollox jgħaddi b'wiċċ il-ġid. U attent, prudenti tibissa xwis ix fil-present
b'daqsxejn sforz bla disprament jgħaddi wkoll dan il-mument. Għalik l-indala bibek u li m'intix tagħti każ li toħroġ u tixxala bla ma tħabbel ir-ras. Aw min qed jagħti saħħtu kontra l-virus ta' kuljum. U inti ġiet titnejjek, inti ġiet taqgħu tqum iftaħ għajnejk, m'hemmx ngħid għax wara jiddispjaċik, konvint li ma tridx li jmut bniedem ħabba fik. U s-er Malti fi kwarantina nġibna fit-tmima għal-poddata tana l-lum ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Sajm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra jiena ma fadalli xejn li fil-infakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt huwa permezz ta' ToniSant.com. U rossib ta'kom infuskom u sajm nerġgħu niltaqgħu jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.